ħanitkellmu sadwar l-iskejjel, suġġett li qed fuqhom kull ħadd, eluf ta' studenti li rtornaw lura l-iskejjel f'dan iż-żmien ta' pandemija, l-sitwazzjoni tinbidel minn ġurnata l-oħra, illum magħna għandna l-pjaċir li konna wkoll il-President tal-MUT Malta Union of Teachers, is-Sur Marco Bonici. Lodwa tajba u grazzi tal-isibt il-ħin li tingħaqad magħna. L-MUT kienet involuta f'ħidma direttament mal-Gvern ovvjament mill-bidunet. Ġifieri kif fetx l-ewwel każ. L-iskejjel se jsir, kien hemm bidliet li kellhom isiru malajr, żgur li s-sistema edukattiva ħadet daqqa mill-lat loġistiku u anke mill-lat ta' kif isiru l-affarijiet u kif jingħataw il-lezzjonijiet. Però naħseb illi overall considering da kollu ġi fuqna l-arrieda kien żmien illi orina mod ieħor forsi kif jistgħu jsiru il-lezzjonijiet. Intom il-ġimgħa li għaddiet sajtu ultimatum lill-Gvern illi kien jiskadi l-ħamis illi għadda biex jiżdiedu l-miżuri. X'kien eżattament li ħeġġiġkom tagħmlu dan il-pass u x'ġara mill-ħamis illi għaddalgħu? Eh tajjeb, l-ewwel ħaġa Gordon, kif taf tajjeb. L-affarijiet inbidlu ħafna manka matul il-ġimgħa u x-xhur. Ġifieri aħna bdejna mill-online teaching f'Marzu li għadda meta tqol l-iskejjel, u issa qegħdin f'sitwazzjoni fejn l-iskejjel huma miftuħin u qegħdin jiftħu għax għandna post sekondarji qegħdin jiftħu lill-ġimgħa. Issa, iċ-ċirkustanza hija din. Aħna l-protokoll tal-iskejjel huma protokolli li qegħdin jitħadmu. U għadin jitħadmu b'laqwa mod mill-edukoratur infushom. Ġifieri finalment huma responsabilità issa hija li naraw li dawk il-protokolli jkunu qegħdin in place u qegħdin jitħadmu. Min-naħa l-oħra però, barra mill-iskejjel hemm dinja oħra li mhix id-dinja tal-iskola u m'hemmx il-miżuri li hemm fl-iskejjel fuq barra mill-iskejjel. Ġifieri jekk konna nikkonsidraw mqar l-infurz tas-social distancing li għandna fl-iskejjel li bidbat hija kbira tipprova tinfurza għax qed nitkellmu fuq tfal ta' etajiet differenti jew inkella żgħażagħ mhix faċli tinfurza. Minnaħa l-oħra fil-komunità konna qegħdin naraw li dana m'hemm l-ebda nfurzar ta' xejn u anke l-miżuri li kienet aħbar il-Gvern matul dal-aħħar ġimgħat qisu ħadd mhux xejn, qisu xejn mhux xejn u qisu huma affarijiet li ħadd ma tisegwihom. Pereżempju naf hemm minnhom il-Gvern qal kongregazzjoni ta' 15 u mbagħad kongregazzjoni ta' 10 u aħna nafu li kull fejn tmur issib kongregazzjonijiet ta' ħafna iżjed persuni jekk humiex ma' bars, jekk humiex ma' postijiet ta' divertiment. U aħna ma jistax ikun li aħna fl-iskejjel qegħdin nagħmlu dal isforzi kollha. U mbagħad barra fil-komunità mhux qed isir xejn jew ftit. U tajna ultimatum il-Gvern biex iħabbar miżuri ġodda. U aħna li tlabna l-Gvern kienu daħħal miżuri ġodda addizzjonali u nforza. Kien hemm komunikazzjoni mal-Gvern anke qabel ma skada l-ultimatum fejn qalilna li kien se jdaħħal miżuri ġodda. Il-miżuri ħabbarhom finalment, ġifieri ħabbarhom tmiem il-ġimgħa li għaddiet. Huma biżejjed li jiena m'għandix li huma biżejjed. Ġifieri jiena kont qed nistenna miżuri li huma naqra iżjed ibsim minn dawk li ħareġ. L-infurzar huwa essenzjali. Ġifieri ħanibdew minn hemmhekk, aħna tlabna nfurzar. Issa qerdu naraw jaħdem dak l-infurzar. L-infurzar nafu ħajkun qiegħed jibda matul dil-ġimgħa, ktar ta' dil-ġimgħa mill għall-istess Gvern, imma rridu naraw li jkun qiegħed jaħdem. Ġifieri ma jistax ikun jiena l-bira bħal ħafna kont anke barra biex nara eżattament tiltaqa' man-nies u tibda tara min jilbes il-maskra, min ma jilbis, min qed iżomm social distance, min le. Imma għandu bżonn ikun hemm l-isforz iżjed addizzjonali. U l-isforz addizzjonali għandu jkun permezz tal-infurzar. Ma nistgħux nibqgħu nitqgħu bil anfusna u ngħidu li billi inti toħroġ miżura kulħadd ħajsegwiha. Mhux il-każ. Miżura tinħareġ però trid tinfurza. Bħalma qegħdin nagħmlu fl-iskejjel fuq kollox għax Gordon qegħdin nagħmluha fl-iskejjel aħna, fl-iskejjel qegħdin ninfurzaw il-miżuri tal-protokoll kollu. Ġifieri l-iskop tagħkom tal-ultimatum tħoss li intlaħaq jew li ħajkun hemm xi riperkussjonijiet għax intom iskom qed tusma' sal-ħamis inkella xiex. Mela, ara, aħna il-Gvern ħabbar miżuri wara l-ħamis. Ġifieri l-iskop tal-ultimatum biex il-Gvern jiċċaqalu jħabbar miżuri huwa tajjeb u intlaħaq. Issa qerdu nibqgħu nsegwu. Jiena personalment naħseb u anke ħangu qegħdin nirraġixxu li mhuwiex biżejjed dawk il-miżuri għandu iħares dej miżuri addizzjonali, imma dak huwa issa kif ħajevolvu l-affarijiet. Però aħna tajna ultimatum u dak l-ultimatum ġie rispettat għax il-Gvern finalment ħabbar il-miżuri addizzjonali. Ovvjament meta nitkellmu fuq l-iskola m'aħniex qed nitkellmu biss għalkemm hija movement tal-massa, qed nitkellmu eluf ta' studenti u naturalment tal-liema u s-servizzi li jingħataw immedjatament mal-iskola, però hemm ħafna servizzi oħra li jintlaqtu. Per eżempju, trasport. Għandek nies li jisuqu mezzi ta' trasport, normalment vannijiet, etc., li ovvjament ikollhom xogħol ieħor, jiġifieri qed jiltaqgħu ma' aktar nies. Ikollok movement anke fl-irħula u l-bliet tagħna jekk tipprepara l-iskola ma nafx lur kont insemmu stationers, per eżempju. Ħafna nies li qed jiċċaqlqu f'daqgħu normalment fl-istess isom pożizzjonijiet. Taħseb illi ż-żieda
illi jati kolna li isat faċċat ftit qabel l-iskola, pero mbatt ħadet daqqa zgur bl-iskejjel, medu fetħu l-iskejjel, taħseb li jem relazzjoni diretta? Aħna saqsejna biex naraw jekk hemm relazzjoni mill-Dottor tas-Saħħa. U minħabba li il-proċess dejjem jimxi più o meno 15-il ġurnata wara, blura, l-effetti tal-iskola, il-probabilità huwa li ħanibdew narawhom issa u mhux fil-ġimgħat li għaddew. Dan huwa kif spjegawna lil l-Dottor tas-Saħħa minħabba il-perjodu anke ta' kemm idum il-virus sakemm jitfaċċa. Jiġifieri lejhem jiena ma naħsibx li hija relatata. Li huma żgur relatati huma in-nuqqas ta' miżuri li kien hemm. Matul partikolarment is-sajf fejn rajna anka dal-kongregazzjoni jiddew l-attivitajiet kollha kbar tal-massa li finalment wassluna dak għas-sitwazzjoni li qegħdin bħalissa. Ġifieri hemmhekk fejn sar in-nuqqas u hemmhekk fejn irid jiġi indirizzat ukoll. Kien hemm moment ukoll fejn anka nies li ħassru avvenimenti tal-massa forsi pretendew daqs iktar support mill-awtoritajiet tas-saħħa. U allura bħalissa ovvjament hija sena ambigwa ħafna, ħadd ma jafisu fejn qiegħed. Taħseb li sar biżejjed xogħol ta' preparazzjoni qabel ma nfetħu l-iskejjel, għax kien hemm żmien fejn għedna ġejna zero, każi ġodda zero. Anka forsi però minħabba l-fatt li kien hemm inqas ħafna inqas nies li kienu qegħdin jmorru jagħmlu t-test. U allura n-numru jista' jkun li kienet iqarraq bina. Però meta tara zero bej is-sajf, bej zero isu kulħadd irrelaxja xi daqsxejn iktar. Taħseb li se tgħix xi ħaġa iktar differenti forsi? F'dak il-perjodu partikolari li kien madwar isu xahar li kellna n-numri żgħar jew inkella zero. Eħe, kien hemm ħafna l-axkar minn kulħadd. Jiġifieri kien hemm isu il-feel good factor li dan għal ibnieh il-virus għax anke il-gvern kienet jagħti dat tip ta' messaġġi li issa għaddiet issa. Anzi għandna noħorġu, anzi għandna mmorru nsarfu l-vouchers u divertu, eċetera, eċetera. Imma swilna qares. Fil-kuntest tal-iskejjel, però, dak baqa' għaddej anke għal diversi ġimgħat wara. Jiġifieri, jekk tara d-direzzjoniet li bdew jingħataw l-iskejjel, sa prinċipalment ġimgħa qabel ma ġie ppubblikat il-protokoll, kienet jingħat anke mill-istess gvernu ministeru, ibqa' waħdmu bl-istess mod normali. Jiena fit-timetables, pereżempju, li jdu mhux xogħol jinħadmu, partikolarment fis-sekondarji, id-direzzjoniet il-kapit tal-iskejjel kienu bqgħu użaw it-timetable li għandkom ta' ftuħ tas-sena skolastika normali, isu xejn mhux xejn. U dik li tefatna lura fil-kas tal-preparazzjoni tal-iskejjel, jiena nemmen l-iskejjel ma kienux ippreparati għal ftuħ fi żmien propost. Għalhekk imbagħad kien hemm il-postponiment, għalhekk kien hemm il-staggering, it-talbiet għalihom, u raġuni hija din. Protokoll li ġie ppubblikat erba' ġimgħat qabel ma kellhom jiftħu l-iskejjel, ma kien hemm l-ebda mod kif dan seta' jiġi implementat kieku mhux għall-ħidma kbira ta' edukatur li daħlu fl-iskejjel għal diversi ġimgħat u qiem u sigħat u weekends biex jaraw l-iskejjel huma preparati. L-iskejjel, il-preparazzjonijiet ma minnhomx il-Ministeru. Għamluhom l-edukaturi li marru fl-iskejjel. U dik hija xi ħaġa importanti tajb li nsostnuha. Okej. Ġifieri kienu l-iskejjel stess, l-għalliema stess, l-istaff tal-iskola stess li ħadu ħsieb dal-proċess kollu. Il-Malta Maltese Union of Psychiatrists samlet sejħa għax inti tifhem li meta titkellem l-MUT tqajjem udnej kemm l-istudenti u anke l-ġenituri kollha. Għamlet sejħa biex l-iskejjel ma jingħalqux. Għax hemm impatt negattiv psikoloġiku dwar kif wieħed jitgħallem u anke jissoċjalizza. X'taħseb dwar dan? Jiena nibqa' nsostni dak li sostnejt minn dejjem anke meta għalqu l-iskejjel. L-edukazzjoni, l-aqwa midu tal-edukazzjoni, huwa dak li jingħata witch and witch. Ngħidu x'ngħidu, l-online ma jista' qatt jirreplejsja dak li qed isir witch and witch ma' l-istudenti. Għal diversi fatturi. Inti ovvjament għandek it-tagħlim li jista' più o meno jsir b'mod online, però mbagħad għandek l-aspetti kollha kurrikulari u anke mhumiex. U ta' soċjalizzazzjoni ma jistgħux isiru permezz tal-online. Ġi dak huwa garantit u dak huwa fatt magħruf u għad neħkem il-darba. Min-naħa l-oħra, dak li semmejna aħna anke fil-kuntest anke tal-imbagħad li qalu l-psikologi, hija din. F'liema ċirkustanzi ħa naslu li ngħidu ħares, din l-iskola jew dawn l-iskejjel ma jistgħux jibqgħu jaħdmu kif qegħdin jaħdmu bħalissa. Jew għad-dirtu jaridu jagħlqu jaqilbu online. F'liema kuntest? Meta l-każijiet kienu 100, meta huma 200. Meta ħajkunu 250, meta ħajkunu 300, meta rata ta' trasmissjoni fil-komunità tkun tant għolja li ħadd affettu għandna b'mod drastiku anke s-servizzi, meta fl-iskejjel mhux se jkun edukatur għax minn ħajkun kwarantina minn m'hemmx replacement għalih. Jiġifieri f'liema ċirkustanza. U dak li għamilna aħna anke dal-weekend, aħna tlabna l-gvern. Ejja niddiskutu l-protokoll ta' meta ħatħares lejn l-luq tal-iskejjel. L-luq tal-iskejjel jista' jkun l-luq parzjali għalaq skola, għalaq tnejn, għalaq klassi, għalaq żewġ klassijiet. Jew jista' jkun eluq li huwa totali. Fejn inti tant il-virus issa ħarbilna mill-idejna li m'aħniex bogħod minn dik is-sitwazzjoni ngħidu ħares. Mhijiex sostenibbli tibqa' żomm l-iskejjel miftuħin għal dal-perjodu.
li użgur huwa li qegħdin nitkellmu fuq probablement perjodi ta' żmien. Jiġifieri jista' jkollok perjodu fejn l-iskejl huma miftuħin bħalissa, jista' jkollok perjodu fejn l-iskejl ikunu magħluqin. Bħalma huwa l-kuntest anke li qed jissemma tal-lockdown tal-pajjiż li jista' jkun li ħankunu fih fi żmien li ġejjin. Fejn titala' għal ċertu perjodu tnaqqas il-pandemija mbagħad terġa' tiftaħ. Dak huwa l-kuntest li rridu naraw. Untom f'dar kuntest qed tgħidu isma'. Niftehmu minn qabel naraw protokoll, naraw set ta' affarijiet li jiġru pass wara pass f'każ li dan iseħħ. Dwar dan għaddejja diskussjoni għax din is-sejħa għamiltuha pubblika jidhir li sibt li għaddek Ministeri żball. Iviva. Ġejtu kun ta' tiegħi ma nafx kif jaħdmu l-affarijiet, hemm kun ta' dirett mal-Ministeru. Kien hemm komunikat mal-Ministeru dakinhar stess. Ovvjament tistenna l-reazzjoni tal-Ministeru ħajkun li hu ma jirxi jalaq l-iskejjel. Aħna spjegajnilu x'għandna f'moħħna, jiġri aħna rridu nkunu preparati għal eventualità tal-luq tal-iskejjel kif spjegajt parzjalment totalment jew inkella l-perjodu. U jidher li hemm rieda tajba li jkun hemm diskussjonijiet f'dan is-sens. Issa ovvjament naraw kif ħajżvolġu d-diskussjoni tagħhom illum il-qudiem. Fond minnhom qed ukoll li qed nikkwota responsabilità ser tkun tal-gvern jiġri x'jiġri fl-iskejjel. Ma taħsibx li mhux il-każ fil-verità r-responsabilità mhijiex tagħna. Kollha kemm aħna dafuq kollox jekk aħna kif inħossu s-sintomi ma niċċaqlqux, jekk min għandu jibqa' ġewwa jibqa' ġewwa. Jekk aħna kollha kemm aħna naħslu jdejna ta' spiss nosservaw il dak, żgur li l-spread li mxija titnaqqas mhux ħażin. Ma taħsibx li huwa kumment daqsxejn iktar forsi aggressiv fit-ton tal-MUT fil-konfront tal-gvern? Eħe, ara, dal-kumment ilna nagħmluh fil-fatt diġà diversi ġimgħat, u tista' tgħid li kull sqarja li qegħdin noħorġu, qegħdin nagħlqu jew inkella niftħu biha. U hemm raġuni għalfej. Id-deċiżjoni ta' fluħ tal-iskejjel hija deċiżjoni li ħadha l-gvern. Issa il-gvern irid jerfa' responsabilità u responsabilitajiet kollha, inkluż ta' dak li jiġri barra mill-iskejjel. Jiġri aħna għalhekk aħna l-edukatur qegħdin fl-iskejjel u qegħdin ħadmu l-protokoll. Immissa responsabilità totali kemm tal-iskejjel kemm ta' barra hija tal-gvern u l-gvern irid jiċċaqlaq billi jieħu l-miżuri kollha neċessarji anke fil-komunità biex il-virus ma jkomplix jixxerred kif qiegħed jinxtereq. Jiġifier qed nifhmek so kieku inti l-Prim Ministru jew l-Ministru tal-Edukazzjoni. Illum tiddeċiedi li l-iskejjel jingħalqu fis-sens li t-talim isir online. Jiena kieku nħares dej dan il-modell. Jiena kieku nħares dej kif nista' nagħmel iżjed infurzar u miżur iżjed b'sin u effettivi fil-komunità. U mbagħad nibda nħares li u nieħu l-parer ovvjament tal-esperti fil-qasam tas-saħħa fejn nara li ma huwa s-sinjal li jiddetermina meta għandhom jingħalqu l-iskejjel. U kif qatt 200 huma sinjal, 200 b'mod ripetut konsistenti huwa sinjal. L-R-Factor huwa sinjal, jiġri imma għandna bżonn li jkollna dan is-sinjal, għax Gordon m'għandniex ma jeżistix u s'issa ħadd ma qalilna jekk il-każijiet f'daqqa waħda minn 200 saru 500. Se jiġri ħanibqgħu hekk isu xejn mhux xejn. Jiġri dak huwa li rridu niddeterminaw. Jekk aħna f'sitwazzjoni li hija tant gravi li għandhom jingħalqu l-iskejjel. Marko, il-ħin qed jgħaddi però diskussjoni vera interessanti. F'dan il-każ min qed jagħtikom l-indikazzjoni, is-Supridentant tas-Saħħa Pubblika jew min-naħa tal-Gvern jew flimkien. Il-laqat li tisir huma l-Ministeru vis-a-vi il-protokoll u l-implementazzjoni tiegħu u l-loġistika x'dik ovvjament m'hemmx fejn jidħlu fis-saħħa. Imma mbagħad qed ikun hemm laqat konsistenti mal-awtorità tas-saħħa, pereżempju l-aħħar waħda saret nhar il-ġimgħa li għaddiet, u fejn fiha elenkajna it-ħassib tagħna għan-nuqqas tal-biss tal-maskri fil-primarja. Għax aħna konna qegħdin naraw li fil-waqt li kien hemm ħafna ġenituri li kienet jinkoraġixxu t-tfal tagħhom jibatuhom bil-maskra, però kien hemm ħafna li ma kinux. U fil-fatt tlabna waqt dak il-meeting stess li kien hemm il-ġimgħa li l-ilbis tal-maskra jiġi jestisu wkoll għat-tfal tal-primarja. Rajna wkoll li l-maskra qed taffettu anke l-contact tracing. Jiġri n-nuqqas tagħha qed twassal biex ikollok ħafna individwi li nqabdu kwarantina. Sempliċement għax persuna mhijiex libsa l-maskra u qiegħda fi spazju għal iżjed minn satej. L-awtorità tas-saħħa laqgħet dik it-talba u dak in-nhar stess flaxija fil-fatt ħabbru lista l-ilbis tal-maskra. Jiġri l-effett hemm hija Gordon, jiġri aħna d-diskussjonijiet qed iwasslu għar-riżultati. Imma l-importanti huwa l-riżultati jkunu konsistenti u jiġu implementati anke fil-komunità. Tajjeb, il-ħin għad-dispożizzjoni tagħna għadda qabel ma titlaq però x'taħseb illi ħajġri f'daw il-jiem li ġejjin? X'jista' jwassal biex l-iskejjel jew l-MUT tiddeċiedi tgħid tisma'? Okej, wasalna f'punt li issa ma nistgħux nibqgħu nofru servizz b'mod normali aktar. Ara, is-servizz irid jingħata mill-edukaturi. U rrid ikun hemm anke l-istudenti fl-iskejjel. Jekk ħajkonna ċirkustanzi fejn
edukatur mu mhux available minħabba li nqabdu kwarantina u għad-dirtur l-irħas qatt jaqbadhom il-virus. U studenti qegħdin ukoll kwarantina u mhux qed jattendu. Dak huwa indikazzjoni ċara l-iskola ma tistax tibqa' tiffunzjona. Jiġifieri bħalma ġara fuq kollox anke f'Marzu li għadda. Marzu li għadda kien hemm paniku, l-istudenti ma kinux qed jattendu kien sinjal li kien ċar. Jekk ħajkun hemm dak is-sinjal, xi scale jew għad-dirtur l-iskejl kollha hemmhekk irdu jgħalqu irdu jaqilbu bis-sistema mbagħad tat-tagħlim online. Tajjeb, Marco Bonnici, President MUT, grazie ħafna tal-isibt ħin għalina u nittama li nkunu nistgħu anke nkomplu din diskussjoni forsi fil-jiem li ġejjin.